Il-Kunsill Lokali ta' Swieq insista fi stqarrija li l-proposti tiegħu li ilu jisħaq fuqhom għal diversi snin dejjem waqgħu fuq widnejn torox. Dan hekk kif għal ħafna snin sejjaħ lill-Gvern biex jaġixxi bis-serjetà dwar il-problemi fis-swieqi, problemi li komplew jiggravaw ma' żmien. Quddiem gvern li għal snin twal abbanduna lir-residenti ta' swieqi u ħallihom jitħabtu weħidhom biex iħossuhom siguri fil-lokalità tagħhom. Il-Kunsill Lokali mhux biss repetutament insista mal-Gvern biex jaġixxi, iżda ppreżenta wkoll soluzzjonijiet konkreti sabiex ir-residenti ta' swieqi jkunu jistgħu jgħixu fi tranquillità fir-raħal tagħhom. Minkejja laqgħat numerużi matul is-snin mal-Prim Ministru, diversi ministri, segretarji parlamentari u uffiċjali minn awtoritajiet differenti u minkejja l-proposti ppreżentati l-appelli kollha li saru dejjem waqgħu fuq widnejn torox u l-Gvern baqa' ma għamel xejn. Il-Kunsill Lokali jibqa' jemmen li 12 il-proposta li ppreżenta lill-Gvern f'Lulju huma t-triq il quddiem. Dawn il-miżuri kopru r-regoli tas-suq tal-kiri, l-infurzar tal-liġijiet dwar l-iskart, il-kontroll tal-istorbju u l-vandaliżmu bil-lejl u kooperazzjoni aħjar bejn l-awtoritajiet u l-Kunsill Lokali ta' Swieqi.